Insellmilkom. Illum il-ġimgħa 22 ta' April, il-ġimgħa tal-Ottava tal-Għid. Nilqakom għall-Quddisa Rożarju u mmexxija mill-Isqaf Awżiljarju Joseph Gallia Gurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-Qudiesa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ora ta' smawiet u paċi f'nat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, naduk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bil-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja l-qattal btagħna. Inti qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, inti rid li fil-misteru tal-Għid iseħħ il-patt li bih rġajt ħabbibtna miegħek. Għatina li ngħixu ta' bil-ħaq skont il-fidi li bil-ferħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara l-fejn qan tal-magħtub, waqt li Petru u Ġwanni kienu għadhom qegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom l-qassisin u l-kmandant tat-Tempju u s-Saduċej, għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu u bl-istess qawmien ta' Ġesu ixandru l-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada għax kien ġasar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu il-kelma emnu u l-att tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada, il-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Anna l-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom: Intom bliema qawwa jew f'isem min għamiltuh dan? Petru, mimli bl-Ispirtu Santu, wieġeb: Kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marid u biex dan ifieq. Mela kunu għafu intom ukoll u l-poplu kollu ta' Iżrael, jekk dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet.
Din hi l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħliefu ma hemm is-salvazzjoni għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor mogħti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Flimkien, Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajajdu wlied Iżrael, għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej, għal dejjem it-tiba tiegħu. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li għamel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew fih. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ejja nitolbuk mulej, salvana. Ejja nitolbuk mulej, atina r-risq. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, inberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u id-dawl tana. Flimkien, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Dan hu il-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija, derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidu Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u li Zebedew tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien u xmun Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb? Le, weġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dgħajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka imbagħad ma filħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kienu ħobb Ġesu qal lil Pietru il-mulej dan, għalhekk xmun Pietru kif semma li kien il-mulej xeħed fuq u libsa ta' fuq għax kien għoddu għeri u ntafa l-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 100 metru biss resqu bid-dgħajsa jkaxkru warahom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu nulu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kien qbadtu. Xmun Pietru tela fid-dgħajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxipli ma sogra jistaqsih, int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u nowilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara il-qawmien tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ix-xibka ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut.
Ek naqraw fl-Evanġelu skont San Ġwan dan ir-rakkont sabiħ ta' waħda mid-deriet ta' Ġesu irxoxt lid-dixxipli tiegħu u kienet tassew għalihom sorpriża għax dawn is-seba' dixxipli u Pietru diġà huwa il-kap tagħhom hawnhekk joħorġu jistadu u jagħmlu il-lejl sħiħ u ma jaqbdu xejn. Sa dawn kienu esperti fis-sajd. Imbagħad jaraw dan il-raġel għall-bidu marfux li kien Ġesu illi jgħidilhom saqsihom fuq li kell l-ewwel u mbagħad jgħidilhom intom itfgħu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dgħajsa u ssibu. U l-Evanġelu jgħid dawk għamlu hekk u tant qabdu ħut illi kien b'diffikultà illi kaxkru x-xibka lejn ix-xatt. 153 ħuta kbira. U kien proprju f'dan il-waqt meta hawnhekk intebħu Ġwanni qal lil Pietru qallu l-mulej dan. Il għaliex huma dak il-mument għarfu li dan kien Ġesu li għamm il-mewt Ġesu li hekk jafuh huma qabel kienu jafuh fil-ħajja tiegħu bħala dak illi dejjem iġib il-ġid, dak li dejjem jagħti bl-abbundanza, dak li s-sitwazzjoni jibdilha minn sitwazzjoni diffiċli jew ta' falliment bħalhom illi marru għamlu lejl sħiħ ma qabdu xejn għal sitwazzjoni ta' suċċess. Qabdu daqshekk ħut. U għalhekk il-mulej dan dak kien propju li għarfu huma u dik hija l-istqarrija l-iktar importanti Ġesu qam mill-mewt. Dan huwa il-mulej. U nafu il-bidla li seħħet fihom dawn bil-qawwa tal-Ispirtu mbagħad ta' Ġesu rxoxt f'dawn id-dixxipli tiegħu illi qabel kienu jibżaw magħluqin jingħalqu fihom infushom fuq xorthom. Imbagħad joħorġu iħabbru li Kristu ħaj u jagħmlu dan qawwa, jagħmlu dan bħeġġa. Rajnihom fl-Atti tal-Apostli fl-ewwel qari Pietru u Ġwanni tnejn minn dawn li huma protagonisti fl-Evanġelju, rajnihom hawnhekk iħabbru lil Ġesu il-mulej li salva u li qam il-mewt u jitfgħuhom il-ħabs biex jintimidawhom, biex jibbeżżawhom l-awtoritajiet reliġjużi ta' dak iż-żmien, u mbagħad meta jinvestigawhom jgħidulhom intom bliema qawwa qed tagħmlu dan. U jweġbuhom bil-qawwa ta' Ġesu ta' Nażaret li intom sallabtu u li Alla qajmu mill-imwiet. Mbagħad jikkwotaw dak is-salm li għedna aħna llum ukoll jgħidulhom intom warrabtu, il-ġebla li warrabtu saret il-ġebla tax-xewka u bis-saħħa tal-mulej li seħħ dan. X'nitgħallmu aħna l-ħajja tagħna b'dan ir-rakkont sabiħ li aħna wkoll imsejħin biex narfu l-Kristu bħala l-mulej, il-mulej tal-ħajja tagħna. U aħna għandna dejjem din l-għażla, ġifieri jew nilqawh jew inwarbuh. Jekk inwarbuh inkunu bħal dawk il-bennejja jisemmi s-salm illi warbu il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla l-iktar importanti fil-bini. Jekk aħna nilqawh inkunu bħal dawn is-sajjieda hawnhekk illi għamlu kif qalilhom Ġesu raw id-differenza kbira illi ġab
fil-ħajja tagħhom. Dejjem iġib Ġesu l-ġid u l-ġid bl-abbundanza. Jew nitolbuh illum biex aħna nilqawh fil-ħajja tagħna narfuh bħala l-mulej u kif edna fis-salm nifirħu u nitennew bih. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem marfuk bħala il-mulej li il-preżenza tiegħek tagħmel differenza dejjem għall-aħjar fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nixtieq nitlob mod speċjali għal dawk li qegħdin fl-ITU bħalissa u li jeħtieġu ħafna it-talb tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nkunu dejjem strumenti tal-imħabba u tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda u ta' sitwazzjonijiet terribbli bħal bħalissa l-invażjoni tal-Ukrajina, il-poplu tal-Ukrajina li tant qiegħed ibati, nitolbu ħafna bżonnijiet tagħhom għal dawk li huma vittmi, għal dawk li qegħdin maqbudin hemmhekk li jispiċċaw imutu taħt il-qilla tal-bombi u tal-vjolenza, nitolbu ħafna lihom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Wettaq mulej l-offerti tal-għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbit tal-art u nintlew b'xewqat tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli
jiġu lek innu ta' glorja u bla edha itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għattilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li jrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, Affrinna dobietna bħalma naħfru minnuħati għalina, u la daħħalniex fi tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf tal-Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejh nagħtihek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawn kollha ninfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Roddu ħajli l-Alla, alleluja, alleluja. Ir-Rożarju l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' tal-pallum. Ninformawkom li l-Knisja f'Malta permezz tal-parroċċi tagħha għada s-sibt se tkun qed tiġbor affarijiet bażiċi u essenzjali li għandu bżonn bħalissa l-poplu Ukren. L-affarijiet jistgħu jitħallew fil-knejjes parrokjali tal-Imqabba, Naxxar, Pembroke, Il-Qawra u Witilajn bejn is-sija ta' wara nofsinhar u s-seba' ta' filgħaxija. Il-lista tal-affarijiet li se jinġabru tista' tinkiseb minn fuq il-website www.diakonija.org. Grazzi u nsalmilkom.
Nitolbu f'dan ir-Rożarju għal daw kollha li qegħdin isofru taħt il-qilgħa tal-bombi, speċjalment fl-Ukrajna u f'postijiet oħra fid-dinja, u biex aħna nagħmlu ħilitna wkoll biex nagħtu l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna għinu waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u ġener irweħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffrinna d-nubietna palma nafru l-minu ħati għalina, l-addaħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġener irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna palma nafru li minnu ħati għalina, addaħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek,
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost n-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina dubitna ħarista minnar tal-infern, u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sina Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisam perek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minnan tal-infern, u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħu l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twili talina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġenera kolla u id-dawk li l-iktar jeħtiġu ħnina tijak. Nikonsidraw fil-ħamiz misteru ta' Gloria, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna palma naħfru lil minuħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna.
U Ġesu offrina dobietna ħarisna minnan tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turuframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan
u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-fiddej u għarwus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għadde Giuseppe kum missiera li wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paw Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus, kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.